Eżis semmija ta' Radju Marija. Is-Superjur George Grima, fundatur tal-Fera Ewkaristika u tal-Komunità Uliet Marija Ewkaristika, kellu devozzjoni u mħabba speċjali lejn l-erbieħ eżis tal-Purgatorju. Fost ħafna tal-pieħor kien itenni ir-Rużarju għall-erbieħ tal-Purgatorju b'suffraġġju għalihom. Is-Superjur kellu fidi sħiħa li bl-interċessjoni tagħhom quddiem Alla l-imbirek nirċievu kull għajnuna u grazzi kbar. Huwa stess qal ma' waħda mill-membri tal-Komunità Uliet Marija Ewkaristika li kellu ispirazzjoni dwar l-intenzjonijiet ta' dan ir-Rużarju. Flimkien ma' dawn, nistednukom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet personali tagħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità, lill-erwieħ tal-Purgatorju naqsilhom id-dbatija u daħħalhom miegħek biex igawduk fil-glorja. Santissima Trinità, noffrilek il-pjagi divini ta' Sidna Ġesu Kristu, għal dawk l-erwieħ li kienu devoti ta' Ġesu Ewkaristija u bl-interċessjoni tagħhom. Għarraf lill-umanità il-preżenza tiegħek u d-don tal-adorazzjoni. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità, lill-erwieħ tal-Purgatorju naqsilhom id-dbatija u daħħalhom miegħek biex igawduk fil-glorja. Santissima Trinità, noffrilek il-pjagi divini ta' Sidna Ġesu Kristu għal dawk l-erwieħ li kienu devoti tal-Madonna u bl-interċessjoni tagħhom u ta' Omna Marija iqaf mal-koppji miż-żewġa li jixtiequ jaraw il-frott tal-imħabba tagħhom. Nitolbuk maħfra għad-dnub tal-abort u wejna narfu l-kruwa tiegħu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità,
Lill-erwieħ tal-purgatorju naqsilhom id-dbatija u daħħalhom miegħek biex igawduk fil-glorja. Santissima Trinità, noffrilek il-pjagi divini ta' Sidna Ġesu Kristu, għal dawk l-erwieħ li kienu devoti ta' San Giuseppe, u bl-interċessjoni tagħhom u ta' San Giuseppe, nitolbuk għall-Knisja Universali, għall-Arċisqof Rajtana, għall-morda u għall-agonizzanti. Ipprovdi u għati dinjità xierqa lil-foqra u l-batuti ta' żmienna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità, lill-erwieħ tal-purgatorju naqsilhom id-dbatija u daħħalhom miegħek biex igawduk fil-glorja. Santissima Trinità, noffrilek il-pjagi divini ta' Sidna Ġesu Kristu, għall-erwieħ tas-saċerdoti u bl-interċessjoni tagħhom. Iqaf mal-Papa l-isqfijiet, is-saċerdoti u r-reliġjużi. Għaddishom u għejnhom iwettqu l-missjoni tagħhom. Żejjinna b'aktar vokazzjonijiet. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità, lill-erwieħ tal-purgatorju naqsilhom id-dbatija u daħħalhom miegħek biex igawduk fil-glorja. Santissima Trinità, noffrilek il-pjagi divini ta' Sidna Ġesu Kristu, għall-erwieħ ta' dawk l-insara li jinsabu fil-purgatorju u bl-interċessjoni tagħhom. Iqaf mal-miżżewġin kollha, ħalli jibżgħu għas-sagrament ta' żwieġ tagħhom. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem.
id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Nitolbu. Missier Etern, noffrilek mill-idejn bla teba ta' Marija, id-dem prezzjuż ta' ibnek Ġesu, bħala tpattija għal dnubieti u għal mistrieħ tal-erwieħ. Amen. O Ġesu Ewkaristija, kun il-ferħu lejna ta' ħajti kollha.